Madwar 30,000 student u studenta fil-klassijiet tal-kindergarten, primarji u sekondarji se jkunu qed igawdu mill-Culture Pass, produzzjonijiet li jvarjaw u jirrappreżentaw kull forma ta' arti, sfin, teatru, mużika, arti viżiva, letteratura u films fost l-oħrajn. Waqt it-tnedija fl-iskola primarja ta' Żurrieq li tifforma parti mill-Kulleġġ San Benedittu kien spjegat li t-tema li se tiġi esplorata għall-ewwel darba f'Culture Pass il-għana. Matul l-attività jittellaw partijiet osra mill-produzzjonijiet li se jkunu qed jittellaw. Fix-xhur li ġejjin mistennija titressa applikazzjoni oħra lill-UNESCO biex l-għana tkun imniżla fil-lista tal-wirt kulturali intangibbli u permezz ta' Culture Pass dan ikun jista' jiġi promoss mat-tfal tal-iskola. Se jkunu trattati l-globalizzazzjoni, il-multikulturalizmu, id-diversità, il-vjolenza domestika u d-drittijiet umani, fosthom anke b'workshops u b'riżorsi edukattivi għall-għalliema u l-istudenti li se jkunu elementi essenzjali. Is-sena li għaddiet f'Culture Pass inżammu 33 produzzjoni, fil-waqt li għal din is-sena dan l-ammont se jitla għal 50 b'aktar minn nofshom huma produzzjonijiet ġodda. L-artisti varjaw minn veterani għal ġodda għal organizzazzjonijiet bħall-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Teatru Malta u Sfin Malta. L-iskejjel jistgħu jibbukjaw il-produzzjonijiet mis-sit elettroniku culturepassmalta.com. Bl-avvenimenti jistgħu jsiru kemm fl-iskejjel kif ukoll barra. L-iskejjel jistgħu jażlu li ma' produzzjoni jridu, b'ħafna minnhom huma disponibbli matul is-sena u ftit b'dati speċifiċi.